Is-sitwazzjoni tax-xogħol u l-impjiegi f'pajjiżna fl-isfond tal-kriżi medika preżenti, il-mozzjoni tal-oppożizzjoni dwar l-isptarijiet tal-Maltin u l-kwistjoni tal-immigrazzjoni kienu fost it-temi li tkellem dwarhom il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia fuq il-programm Realtà meta kien intervistat fuq l-istazzjon nazzjonali. Matul dan il-programm Adrian Delia insista li minkejja l-Gvern qal li se jkun qed jgħin lil ħaddiema kollha f'dan iż-żmien, sa issa l-pakketti ta' għajnuna ġew imwiegħda biss lil anqas minn nofs il-ħaddiema, proċedura li qed toħloq diskriminazzjoni. Dan għandna 172,000 ħaddiema fil-privat. S'issa għandna xi 60,000 minnhom. Eġu l-oħrajn mhux Maltin. L-oħrajn m'għandhomx familja, l-oħrajn m'għandhomx tfal. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista qal li waħda mis-soluzzjonijiet biex in-negozju u l-familji jieħdu ftit tan-nifs hija li jitraħsu il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Aħna għadna, ejja naqsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma, partikolarment tal-households, sewa l-familji Maltin u għabġin. 50%. Titkun taf kemm l-costing sewni darba darbtejn tliet darbiet. Malta frankajna aħna. Sa jumejn ilu sewa xillum issa nispjegalek. Konna frankajna 86 miljun. Illi ma ddejnihomx lill-familji tagħna, għalfejn ma ddejnihomx lill-familji tagħna. Dik kienet fisser għajder 4 xhur b'xejn, jew 8 xhur 50% mill-kontijiet. Għalfejn ma milix il-Gvern. U spjega li meta l-Gvern ġie mistoqsi għalfejn dan it-tnaqqis ma sarx, il-Ministru kien qal li r-roħs fid-dawl ma jiddependix mill-Gvern. Adrian Delia tkellem ukoll dwar il-ħtieġa ta' pjan ċar għal meta s-sitwazzjoni terġa' tibda ġejja għan-normal. Bdejna l-Gvern niddiskutu fuq il-post-COVID recovery package, bdejna niddiskutu kif ħanejnu lin-negozji wara li tgħaddi jekk qed ngħidu li baqa' biss ftit ġimgħat. Sewwa, diġà nafu kif ħanejnuhom il-kumpaniji tagħna. U saħaq li l-Partit Nazzjonalista qiegħed jipproponi u qiegħed hemm biex jgħin anke f'dawn iċ-ċirkostanzi. Waqt din l-intervista Adrian Delia tkellem ukoll dwar il-fatt li pajjiżna sab ruħu f'pandemija li poġġiet is-servizzi tas-saħħa taħt pressjoni kbira wara li l-Prim Ministru Roberta Bela iffirma kuntratt li tab xejn l-isptarijiet tal-Maltin lil barranin. Mhux ix-xogħol nazzjonali, il-Vitis kieku għandna 900 sonda lesti. Konna nordnaw prefabricated hospital, konna nippenikjaw li m'għandniex ventilators. Dwar dan il-Kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li l-Oppożizzjoni resqet mozzjoni parlamentari. Jiena mistedina, jiena għada jew bitada indaħlu mozzjoni, iddikjarajt tal-lum fil-Parlament biex innistieden id-deputati kollha tal-Labor u jgħidu jien nażel Malta. Mela ħaniffirma biex ma ħallsux 100 miljun. Jiena inħobb il-pajjiżi, mela ħaniffirma biex nieħu l-isptarijiet lura. Jien inħobb il-Malta, mela ħaniffirma biex inwaqqgħu il dal-kuntratt atroċi ħalli nġibu lura l-isptarijiet u l-260 miljun li tajnihom ma ntuhomx 100 miljun oħra tal-li m'għamlu xejn. Dwar l-immigrazzjoni Adrian Delia spjega kif hu ilu xhur jinsisti mal-Unjoni Ewropea biex isir aktar ħalli jinqabdu l-kriminali li qed jittraffikaw il-persuni, iżda wkoll biex din il-kwistjoni titpoġġa fuq l-aġenda ta' diskussjoni b'urġenza. U saħaq li l-Oppożizzjoni qed tingħaqad mal-Gvern ħalli quddiem l-Unjoni Ewropea nkunu ċari li Malta ma tistax tieħu piż daqs kontinent sħiħ. Dan mingħajr ma jinkissru liġijiet jew intilfu il-ħajjiet.